Il-ħadd it-tajjeb. Illum 24 ta' Jannar nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' Santa Katarina fiż-Żejtun. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Jikkonċelebra l-Arċipriet tal-Parroċċja taż-Żejtun Dun Nikola Spaċ. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nilqakom għal din il-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Insellem lilkom ilkoll, insellem l-Arċipriet ta' din il-Parroċċja taż-Żejtun, lil Don Antonabela, lilkom preżenti hawnhekk fil-Knisja dedikata Santa Katarina, magħrufa wkoll bħala Knisja ta' San Girgor, u lilkom li qed issegwuna permezz ta' TVM2 u social media. Nistedinkom illum li nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija b'attenzjoni speċjali għall-kelma ta' Alla f'dan il-jum iddedikat mill-Papa Franġisku lill-kelma ta' Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Int il-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ogħla tas-smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex f'isem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu s-Santan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġona. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe, il-belt il-kbira, u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif kien qallu l-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba.
In-nies ta' Ninwe emmnu f'Alla, nedew sawma u libsu l-xkejjer mill-kbir saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. U Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Qassam responsorja ngħidu flimkien, triqatek mulej għarrafni. Triqatek mulej għarrafni. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax intalla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, triqatek mulej għarrafni. Ftakar fil-ħniena u tjieba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Intajjeb mulej, ftakar fija skont it-tjieba tiegħek. Flimkien, triqatek mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lill-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem il-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien, triqatek mulej għarrafni. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien sar. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku m'għandhomx. Dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku ma għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwix. Għax is-sura ta' din id-dinja qatt tgħaddi. Il-kelma tal-mulej. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet, indmu u emmnu fl-Evanġelu. Ma'kom. Għari l-Evanġelu skont San Mark. Gloria lilek mulej. Wara li arrestaw l-Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija, ixandar l-Evanġelu tal u jgħid iż-żmien huwa mitmum u s-salda ta' Alla waslet, indmu u emmnu fil-Evanġelu. Waqt li kien għaddej maġat il-baħar, namaħ l-xmun u l-ħuħendrin li nikalaw iġbik fil-baħar. Għax kienu sajjid. U għallom, ejja warajja u namel minnkom sajjida tal-bledmin. U terru. U minnu bieħ terru iġbik u marru warajja. Wara li meċa liħor. Rali l-xmun ta' Zebedew u l-ħuħendri. Fid-dajsa għedin jisewwi xbik u minnu fih sajħilu. U huma telqu l-missierhom Zebedew fid-dajsa mal-davranti u marru warajja. Il-kelma tal-mulej. Meta xi ħadd jiġi jgħidilna għandi aħbar tajba x'natik, aħna mhux biss inkunu kurjużi biex nisimgħu din l-aħbar, imma ġaj nissel fina ċertu ferħ. U Ġesu l-ewwel ħaġa li jagħmel kif insibu hawnhekk fl-Evanġelju skont San Mark, tkellem fuq
l-aħbar it-tajba. L-Evanġelju jgħid xandar l-Evanġelju tal-Alla, jiġifieri l-Evanġelju l-aħbar it-tajba. U l-nies qalilhom is-satna tal-Alla waslet indmu u emnu fl-Evanġelju, emnu fl-aħbar it-tajba. Papa Franġisku xtaq illi dan il-ħadd partikulari aħna naħsbu aktar fuq il-kelma ta' Alla, ikun il-ħadd tal-kelma ta' Alla. U speċjalment illum fid-dawl ta' din il-kelma li smajna, il-kelma ta' Alla li tfisser l-aħbar it-tajba. Ja din il-kelma li tiġi f'ħajjitna u tatina l-aħbar it-tajba kultant qalb aħbarijiet ħżiena li nisimgħu pereżempju il-mart, il-weġat, il-ġlied, l-inġustizzji, dak li nisimgħu illi ikunu aħbarijiet ħżiena ma tiġina din l-aħbar it-tajba li Alla jixtieq iwaslilna. U llum nixtieq li naraw din il-kelma ta' Alla kif tidher propju f'din is-silta sabiħa li smajna u allura xi tfisser għal ħajjitna. L-ewwel nett, il-kelma ta' Alla tħallina fil-libertà. Alla ikellimna fil-kelma msejħa imma tħallina fil-libertà. Ara x'għamel Ġesu meta dar max-xatt il-baħar tal-Galilija u lemaħ l-ewwel tnejn u mbagħad tnejn oħra Xmunu u Indri u Ġagbu u Ġwanni, meta sejħilhom Ġesu ma ġalhomx, ma ħoloqx xi obbligu, imma ħallihom fil-libertà li jwieġbu. Setgħu qalulu grazzi, imma għandna ħafna xogħol. U nkella nisimgħu darb'oħra. Imma huma għażlu li jwieġbu u jimxu warajh. Kienet għażla libera li jagħmlu illa li Alla dejjem iħallina fil-libertà. U aħna li morru tajjeb meta nwieġbu għall-kelma ta' Alla, imma Alla qatt ma jimponija din fuqna imma jħallina fil-libertà. Il-kelma ta' Alla wkoll hija kelma li mhux biss tħallina liberi, imma jekk naċċettawha tagħmilna liberi, tagħmilna ħilsa. Hawnhekk din is-silta naraw lil dawn it-tnejn l-ewwel u mbagħad tnejn oħra sajjieda. L-ewwel tnejn kienu qegħdin ikalaw ix-xbiek, ħallew ix-xbiek u mxew wara Ġesu. Tnejn l-oħra kienu qegħdin isewwu ix-xbiek, ħallew ix-xbiek, ħallew il-lavranti, l-missierhom dajsa u mxew wara Ġesu. Ma telqux ix-xogħol tagħhom għax kienu mdejqin bħala sajjieda, jew għax ma kellhom suċċess fix-xogħol tagħhom, jew għax kienu miġġildin mal-lavranti, imma telqu biex jimxu wara Ġesu. Għax raw illi biex jimxu wara Ġesu iridu ikunu tassew liberi u l-kelma ta' Alla għalhekk tagħmilhom ħilsa. Lilna wkoll Ġesu jsejħilna biex inkunu dixxipli tiegħu, mhux bilfors biex inħallu x-xogħol li għandna, anzi ħafna drabi jsejħilna biex nibqgħu fil-ħidma li għandna, imma nkunu dixxipli tiegħu permezz tal-ħidma li għandna. Imma li nitilqu minn dak li jfixkilna li nimxu warajh,
minn dak li huwa taxkil, dak iva. Hemmhekk dak irridu nħalluh biex nimxu warajh u hemm nindunaw kemm il-kelma ta' Alla lilna tagħmilna tassew ħilsa. Il-kelma ta' Alla hija kelma wkoll li tibni il-komunità, din il-Knisja li Alla iridna nagħtu sem il-kol fiha biex timbena skont il-qalb tiegħu. Hawnhekk innutaw f'din is-silta li kif Ġesu jgħidilhom li jagħmilhom sajjieda tal-bnedmin biex jużaw is-sena u t-talenti tagħhom issa b'mod differenti bħala sajjieda tal-bnedmin. Fil-fatt tinnota hawnhekk kif il-qudiem kellhom ix-xogħol li kienu qed jagħmlu meta sejħilhom Ġesu jużaw b'mod b'sens differenti. Hawn tnejn minnhom kienu qed ikalaw ixbik il-baħar. U tnejn kienu qegħdin isewwu xbieq. U ż-żewġ affarijiet kienu importanti ħafna l qudiem f'sens differenti għal din il-komunità li bena Ġesu. Illa għaliex kellhom jaraw kif il-qudiem kien hemm bżonn illi ikalaw xbieq, jiġifieri li l-Knisja toħroġ ma tibqax fil-port imma toħroġ biex tiltaqa' ma' dawk li ma jiġux. Biex anki twassal l-ħabar it-tajba lil dawk li ma tarhomx. Ma wkoll isewwu xbieq, jiġifieri importanza tal-ħidma fil-komunità ta' fejqan biex tkun tassew komunità skont il-qalb ta' Alla. Din fil-ġimgħa ta' talb għall-għaqda bejn l-insara u proprju hemm bżonn ħafna din it-tiswija tal-relazzjonijiet dan il-fejqan fil-komunità biex tkun tassew komunità skont il-qalb ta' Alla. U għalhekk Ġesu rridhom li jużaw anki f'sens differenti l-ħidma li kienu qegħdin jagħmlu u jużawha tassew għas-saltna ta' Alla. Il-kelma ta' Alla hija dejjem aħbar tajba u qatt ma twassilna aħbarijiet ħżiena. U għalhekk huwa importanti li aħna noqogħdu dejjem attenti fil-ħajja tagħna. Għax jekk dil-kelma tasal lilna bħala kelma mhux ta' kompassjoni ta' mħabba, bħala kelma li toħloq il-biża', bħala kelma li toħloq konflitt inutli. Allura ikun hemm xi ħaġa ħażina. Jew aħna inkunu smajna ħażin, jew min wassal il-kelma ikun wassala ħażin. Għax il-kelma ta' Alla hija dejjem aħbar tajba li f'qalbna iġġib il-paċi u l-ferħu li tmexxina l-qudiem fil-ħajja tagħna, tagħtina is-sens għall-ħajja tagħna u tgħinna biex tassew f'qalbna nkunu fil-paċi ma' Alla. U għalhekk din hija t-talba li nixtieq nagħmel għalina l-koll illi aħna nilqgħu dejjem il-kelma ta' Alla, nilqgħuha b'qalb miftuħa u li dejjem nożżuha bħala dik il-kelma li twassilna f'ħajjitna l-aħbar it-tajba. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru,
imnisser mhux mamur natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġissem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Punzju, Pilatu, miet u tifnuħ. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. L-meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar mamudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet l-ħajja ta' żmien li ġej għam. Aħna nilqgħu l-istedina li qed jagħmlilna l-mulej biex nindmu u nemmnu fil-bxara tajba, nitolbuh jarrafna triqatu u jmexxina fis-sewwa tiegħu. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, hija u tistedinna nindmu u nemmnu fil-bxara tajba tas-salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Anqal fil-bnedmin kollha tad-dinja soba l-ħtijietom kif anqalt in-nies ta' Ninwe biex ibedu minn fuqhom il-kastigi li jistoqilhom ta' dnubietom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena u slim lill-bnedmin ħutna li fid-dinja laqgħu bil-qalb il-bxara tajba tas-salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Oħloq fina qalb safja u ġeddet fina ruħ sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq li nitlob ukoll ħafna għal-morda fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u nitlob ukoll għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna, nitolbu wkoll għal dawk li f'dawn l-aħħar ġranet speċjalment għaddew għall-ħajja ta' dejjem biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u jagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj, int mittalina biex teħlisna minn dnubietna. Ġieħ il-passjoni u l-mewt tiegħek għatina soba sħiħa ta' dnubietna biex miegħek ukoll inqumu għal ħajja ġdida. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-missier li jista' kollox. Ilqa' bis-sliem u lejl offerti tagħna u għamel ikunu ta' fejda u tqaddis għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għax int fiħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna li libnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub,
biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla ta' smawiet. Bierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna nina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Katarina u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn oħati għalina, wala daħħalniex fit-tiġrib, iseħħlisna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jissuqlix li titħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejn. Ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. O Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamil li dejjem ikonna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-ħadd minn din il-Knisja dedikata lil Santa Katarina fiż-Żejtun. Ta' min insemmu li matul l-assedju l-kbir, it-torok niżlu f'Marsa Xlokk u ma damux ma okkupaw iż-Żejtun kollu fejn sar l-ewwel ġlied mal-kavallieri. Hawnhekk it-torok ħatfu taħt idejhom diversi knejjes, inkluż din il-Knisja, fejn fihom għamlu ħsara kbira. Wara l-assedju, iż-żwieten middew idejhom biex jirranġaw din il-Knisja sabiex terġa' tkun tista' tibda sservi bħala il-parroċċa tagħhom. Qabel ma ntemmu din ix-xandira nfakrukom li d-dispensa tal-obbligu tal-Quddisa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-Quddisa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Is-saħħa.